Nhar is-Sibt se jitħallas għall-ewwel darba suppliment ta' tfal lil 13,319 il-familja. B'hekk se tidħol fis-seħħ miżura oħra bilan li tindirizza l-faqar. Permezz ta' din il-miżura familji li għandhom dħul tinqas minn 10,830 euro fis-sena se jkunu qed jirċievu 400 euro għal kull wild. Dan sa massimu ta' 3 tfal u 200 euro għal raba' wild u iktar. Dan il-benefiċċju se jingħata biss jekk it-tfal tinqas minn 16-il sena attendew iktar minn 95% tal-jiem tas-sena skolastika li għaddiet. Jekk it-tfal għandhom il-fuq minn 16-il sena iridu jkunu qed jattendu l-iskola, jirreġistraw jew jieħdu sehem fil-garanzija żgħażagħ. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia iddeskriva dawn il-kriterji bħala parti mill-pjan tal-Gvern biex iktar żgħażagħ jitħajru jkomplu bl-istudji jew jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Aħna nemmnu li ġlieda tal-faqar tissir fis-settur edukattiv u wkoll permezz illi inħajru ninċentivaw nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol u allura di parti komplessa sħiħa ta' kif qegħdin inħarsu il-ġlieda kontra l-faqar f'pajjiżna. Dejjem nippruvaw intejbu dak illi fil-fatt sar fil-passat u dejjem nippruvaw nolħqu kemm jista' jkun iktar persuni. Farrugia spjega li hemm familji li dħul tagħhom jaqbes l-10,830 euro bi ftit. Dawn se jingħataw suppliment li jinħadem skont is-sitwazzjoni finanzjarja tal-familja. Minn din il-miżura se jibbenefikaw 527 familja. B'kollox il-benefiċċju tas-suppliment ta' tfal jinvolvi nefqa tiktar minn 7 miljun euro. Peress li din hija l-ewwel darba li se jingħata dan il-benefiċċju, il-Ministru Farrugia sostna li matul il-ġimgħat li ġejjin se ssir evalwazzjoni tar-riżultati li ħarġu mill-proġett pilota ta' din is-sena. Dan mhuwiex l-uniku benefiċċju li se jingħata lill-familji qabel tibda s-sena skolastika li jmiss biex jittaffa l-pis tal-ispejjeż marbutin mal-iskola għal sena oħra l-Gvern se jkun qed jagħti Children's Allowance qabel tibda s-sena skolastika. Dan il-pagament se jsir fit-12 ta' Settembru. Din is-sena huma 16,590 il-familji li se jirċievu iċ-Children's Allowance bi spiża totali ta' 6 miljun euro. B'hekk f'żewġ sibtijiet se jkunu ntefgħu 13 miljun euro fil-bwiet tal-familji.